Wara 31 jum ta' kampanja elettorali kif inhu stipulat bil-liġi f'pajjiżna, illum il-ġurnata tas-silenzju, speċifikament jum ta' riflessjoni qabel għada l-elettorat jista' jesprimu l-ġudizzju tiegħu fil-proċess demokratiku u jmur jivvota. Votazzjoni li se tiftaħ fis-7 ta' filgħodu tibqa' għaddejja bla interruzzjonijiet sal-10 ta' bil-lejl. Fost l-istatistika vasta li toħroġ minn tali proċess anka sa qabel il-jum propju tal-votazzjoni, jirriżulta li l-aktar 2 minn 13 distrett fejn ma nġabrux voti u mal-10 u 12 distrett. Fil-lokalitajiet tal-Imġar, il-Melliħa u San Pawl il-Baħar, inkluż Burmarrat li l-koll jagħmlu parti mit 12 distrett, ma nġabrux 2433 vot biex sar li żied wieħed f'din l-elezzjoni bl-inqas parteċipazzjoni, anke jekk imqabbel ma' pajjiżi oħrajn jibqa' livellu li ħafna. It-tieni l-aktar distrett fejn ma nġabrux voti u l-10 wieħed li jinkludi l-Gżira, Baħar iċ-Ċaq bħala parti minn Naxxar, Pembroke, Taslima u San Ġiljan, inkluż Paċeville. Min-naħa l-oħra l-aktar żewġ distretti fejn inġabru voti u Marraba u s-sitt distrett. Jirriżulta li għal din l-elezzjoni ġenerali nġabru 95.7% tal-voti eliġibbli. Minn barra dan jirriżulta li kien hemm 22,335 persuna li diġà vvutaw fi 3 ijiem ta' votazzjoni bikrija. Is-Sibt kull persuna eliġibbli biex tivvota trid tagħmel dan skont il-post speċifiku fil-lokalità kif kienet irreġistrata fuq l-aħħar reġistru elettorali waqt li tippreżenta d-dokument uffiċjali tal-vot. Minkejja dan f'każ ta' żball fuq il-polza tal-vot li tingħata malli tidħol fil-kamra tal-votazzjoni, persuna tista' dejjem tirritorna lill-uffiċjali inkarigati u itlob oħra. Wara li luq tal-votazzjoni jsir lis-siġillar tal-kaxxi tal-voti kaxxa kaxxa qabel jittieħdu fis-sala tal-voti fin-Naxxar. Wara li jaslu l-kaxxi kollha minn kull distrett allura jiskatta proċess ieħor li mbagħad iwassal għall-att propju. Il-ħadd wara li nħareġ ir-riżultat qrib nofsinhar, allura mbagħad ikun mistenni l-indirizz tal-Prim Ministru elett. Minn barra hekk it-tnejn il-Prim Ministru jieħu l-ġurament tal-ħatra fil-Palazz tal-President il-Belt biex ftit wara jkun jista' jibda jaħtar il-kabinett il-ġdid tiegħu. Kif għamel tul din il-kampanja elettorali l-Istazzjon 1 se jkun qed iwassal xandirizz speċjali fi programm speċjali minn kmieni filgħodu sa tard bil-lejl, b'aġġornamenti kontinwi tal-aħbarijiet minn One News, inkluż b'kollegamenti mill-lokalitajiet, inkluż dawk f'Għawdex u anke mis-sala tal-att tal-voti.